Sena minn meta faqqa l-iskandlu tal-Qatar Gate li jeżżes lill-Parlament Ewropew, analiżi ta' Transparency International qalet li mhux biss ir-riformi mweda ma sarux, iżda saħansitra l-Parlament Ewropew għażel li jnaqqas mis-saħħa tar-regoli li saħansitra kienu diġà jeżistu. B'hekk l-analiżi teknika ta' Transparency International uriet li l-wedi tal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola hekk kif faqqa l-iskandlu kien għajr xejn kliem sabiħ. L-analiżi teknika ħarġet preċiżament fil-jiem li kienu żvelati ċets bejn Metsola u dik li kienet il-Viċi President tagħha Eva Kaili. ċets li wrew l-qrubija bejn iż-żewġ politiċi u kif fuq l-aġenda kien hemm il-kwistjoni tal-viża għaċ-ċittadini tal-Qatar biex jidħlu fl-Unjoni Ewropea. Fl-analiżi ta' Transparency International intqal ċaru tont għaddiet sena u l-kultura ta' impunità fil-Parlament Ewropew baqgħet. Kompla ikun spjegat kif hija riforma kbira fis-sistema etika u r-regoli marbuta magħha li jistgħu jipprevenu każi simili bi Transparency International jindika li bħal donnu qed jistennew li jfaqqa xi skandlu ieħor biex jagħmlu dan. Transparency International saħqet ukoll li hemm bżonn entità indipendenti biex tagħmel l-iskrutinju, xi ħaġa li l-President Metsola għadha ma implementax lanqas. Fl-istess jiem kien irrapportat kif ir-relazzjoni bejn Metsola u Kaili kienet waħda ta' konfidenza u skont il-ġurnal Taljan Domani kien bid-delega mant Metsola li Kaili setet taħdem fuq il-Qatar u r-reġjun. Jidher li ta' din id-delega Kaili fiċ-ċentru tal-iskandlu kienet grata u stiednet lil Metsola Fateni. Fil-WhatsApp Kaili qalet lil Metsola li se tagħtiha id-dettalji tal-vjaġġ għal Ateni b'Metsola twieġeb li kienet qed tħares il qudiem. Fantastico, non vedo l'ora, wieġbet Metsola skont ir-rapport fil-medja Taljana kif imwiet l-MP Griega tata id-dettalji u qaltela li l-biljetti u l-gwida lesti biex imorru jaraw il-Mużew tal-Akropoli. Wara ħadet il-ħseb ukoll f'wieħed mill-aqwa ristoranti ta' Ateni, Kajla qaltila tuħu ħsib xejn kemm tgħid li kemm se tkunu. Metsola dronk wieġbet u qaltila li se jkunu 6 uffiċjali tas-sigurtà. Il-kelliema ta' Metsola ma weġbux meta mistoqsija jekk il-President ħarsitx xi. Diskussjoni oħra kienet dwar l-eżenzjoni tal-viża. Kien hemm 10 messaġġi li jidher li setgħu kienu fuq is-suġġett u jidher għaliex disa minnhom illum tħassru tant li l-medja Taljana iddeskrivit dan bħala l-aħħar misteru fl-inkjesta l-Iskossjat l-istituzzjonijiet Ewropej. X'saqsiet Kaili hija l-mistoqsija u x'wieġbet Metsola. X'inhu l-kontenut tal-messaġġi mħassra? Il-kellema ta' Metsola qed jgħidu li Metsola ma laħqitx ragħtu għalkemm jidher li din hi tweġiba li ftit qed titwemmen fl-istituzzjonijiet Ewropej.